Pajjiżna tjospita l-ewwel darba skola politika li qed tilqa' fiha qdiet laburisti, soċjalisti u soċjo demokratiċi. Il-Prim Ministru Joseph Muscat attenda l-sessjoni tal-UC Political School għar-Reġjun tal-Mediterran wara li l-Forum Żgħażagħ Laburisti aċċetta l-istedina tal-Partit Laburista Ingliż biex din l-iskola titlaqqa f'Malta. Il-Prim Ministru tkellem dwar il-ħtieġa li partiti politiċi m'għandhomx jeżistu sabiex ikunu fl-oppożizzjoni, iżda li partit għandu jispira li jkun fil-gvern u dan billi jisma' lin-nies u joffri viżjoni u alternattiva. Minnaħa tiegħu il-President tal-Forum Żgħażagħ Laburisti fisser din l-opportunità l-istudenti bħala unika u taġid. Esperjenza sabiħa ħafna fejn dawn iż-żgħażagħ matul dawn il-5 tiem qegħdin jaqsmu l-esperjenzi tagħhom u qegħdin għalhekk insaħħu anke r-rabtiet bejn l-laqda tagħna u dawn l-qdiet fin-naħa t'isfel tal-Mediterran. Hija xi ħaġa sabiħa ħafna. News tkellem mal-liema Slovena Simona Murseċ li qed tagħti taħriġ lill-istudenti li jinsabu f'pajjiżna. So I lead seminars, training courses, I plan and design some educational processes for them to reflect on the different values, on the history of our movement, so we are able to also understand how we see democracy, how we see justice, how we see human rights from a socialist perspective. L-istudenti kellhom l-opportunità li jiddiskutu mal-Prim Ministru Joseph Muscat suġġetti bħal valuri politiċi, l-ekonomija, il-parteċipazzjoni taż-żgħażagħ fl-Unjoni Ewropea, kif ukoll it-triq li waslet għar-rebħa elettorali tant kbira l-Partit Laburista f'Marzu li għadda. Intant student jirringrazzja lil Malta ta' din l-opportunità li tagħtu. The Jordan team want to thank the party and UC for all their experts and recommendation they give us to us. Thank you very much.